Is-servizzi ta' respite għal persuni b'diżabilità issa ġew regolati bi standards soċjali. L-awtorità inkarigata mill-standards ta' ħarsien soċjali stabbilit standards li huma bbażati fuq prinċipji li jħarsu d-dinjità, id-drittijiet u li joħroġ il-potenzjal ta' kull persuna. 300 persuna b'diżabilità jagħmlu użu mis-servizz ta' respite, servizz li joffri spalla lil ġenituri jew carers sabiex meta tinqala xi urġenza jew kunu jridu jieħdu ftit ħin ta' mistrieħ jew biex isifru, l-eżiż tagħhom jgħixu fis-servizz ta' respite. L-istandards stabbiliti huma 7 li jserħu moħħ il-carers u qraba ta' persuni b'diżabilità li l-eżiż tagħhom qegħdin jibbenefikaw minn servizz eċċellenti. Fil-fatt is-servizz għandu jħares id-drittijiet tal-klijenti, joffri programm personali ta' appoġġ u joffru protezzjoni. Huwa dritt ta' kull persuna li jkollha l-privatezza. L-istandards jaraw li jkun hemm parteċipazzjoni mill-persuni b'diżabilità u joħroġ il-potenzjal tagħhom. Fil-waqt li jkunu involuti fit-teħid ta' deċiżjonijiet, teżisti ħtieġa ta' tmexxija ta' kwalità li joffri servizz ta' respite għal persuni b'diżabilità. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards ta' ħarsien soċjali Matthew Scicluna qal li min joffri dan is-servizz għandu issa linji gwida ta' livell tas-servizz li jrid joffri u min se jibbenefika mis-servizz għandu idea ta' x'servizz se jingħata. Qal li l-awtorità għamlet 215 żjara ta' monitoraġġ fiċ-ċentri ta' ħarsien soċjali. Dawn l-standards qed iħarsu bi sħiħ id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità li jirċievu is-servizz ta' respite kif ukoll ser jollu il-livell ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius Dacellis qal li dan huwa t-tieni pass wara li ġew stabbiliti standards soċjali regolatorji għas-servizzi residenzjali għal persuni b'diżabilità. Fil-fatt kien dan il-Gvern f'6 snin żied il-budget minn 9 miljun għal 23 miljun fis-sena għal servizzi. Imma rridu nkunu ċerti illi s-servizz li qegħdin nixtru ikun ta' standards u jkun ta' kwalità. U allura għamilna l-Awtorità tal-ħarsien tal-istandards u dawn l-istandards qegħdin norbtu lil min se jipprovdi daw is-servizzi illi ikollu tal-inqas dawn l-istandards li qegħdin nitolbu aħna. Bħalissa għaddejja wkoll konsultazzjoni pubblika sabiex jiġu stabbiliti standards soċjali regolatorji għaċ-ċentri ta' matul il-jum għal persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.